Illum pajjiżna tifakkar l-40 anniversarju minn meta s-soldati Ingliżi ħallew wartna biex Malta saret tal-Maltin. Kien il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien il-Peridu minn Kumintov li wassal għal ftehim storiku biex Malta ma tibqax bażi militari Ingliża. Il-maltemp ma kienx qata' qlub tal-ġema numeruża ta' nies li kienet inġabret biex jaraw il-bandiera Ingliża titniżżel u flokha titla' dik Maltija. Il-bandiera Ingliża kienet niżlet mill-Baħar Ingliż David Gilchrist fil-waqt li dik Maltija bl-isfond tan-noti tal-innu Malti kienet ittellet mill-Bormlis Alfred Xwiereb. Il-31 ta' Marzu jibqa' l-jum infakkar għal kapitlu ġdid li kisbet Malta 40 sena ilu. Kapitlu jiddeskrivi lil Malta bħala stat ħieles, indipendenti, neutrali u pont ta' paċi fil-Mediterran. Intant wara dan il-bulettin tal-aħbarijiet se jixxandar id-dokumentarju Ħelsien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.